Il-Partit Laburista kompla bil-kampanja elettorali pożittiva tiegħu bit-tema Int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna. Fit-tielet ġimgħa tal-kampanja elettorali ġie approvat il-manifest elettorali Int Malta waqt konferenza ġenerali f'Taqali. Dan il-manifest jekk jingħata il-fiduċja tal-poplu se jara li jkun miegħek f'kull pass u għall-ewwel darba fl-istorja. Dan il-manifest se jkejjel l-indiċi tal-benessere favur il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Din il-ġimgħa bdiet bil-mass meeting fil-Kottonera fejn quddiem folla mill-isbaħ. Il-Prim Ministru Roberta Bela sostna li l-għasla 30 ta' Mejju li ġej hija importanti għall-futur ta' kull wieħed u waħda minna u ta' pajjiżna. F'jum l-omm, Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela ħabbret numru ta' miżuri favur in-nisa fosthom li l-età tal-screening tal-kanċer tas-sider se jinżel għal 45 sena. It-tnejn filgħodu, il-Prim Ministru ħabbar numru ta' proposti b'rabta mas-settur tas-saħħa. Fost dawn hemm li l-isptar Ser Pol Boffa fil-Furjana isir ċentru nazzjonali tal-screening, jiżdiedu iċ-ċikli tal-IVF, isir fertility testing bl-ħlas waqt li 3 ċentri tas-saħħa se jinfetħu 24 sija kuljum, se jiżdiedu 150 sodda fit-taqsima tal-kura intensiva waqt li minn San Vincenzo tiġi offruta ċertu tip ta' kimoterapija. It-tnejn ukoll il-Prim Ministru issottometta n-nomina tiegħu bħala kandidat Laburista fuq it-tieni u l-5 distret. L-għada, il-mexxej Laburista nieda il-proposta tal-Partit Laburista marbutin ma' trasport. Fil-fatt se tkun qiegħda issireb li taqqat il-mezza trasport pubbliku u tinkludi mobility wallet dan fi sfond ta' tħabbiriet oħrajn bħal aktar ferries u inizjattivi għal aktar parkeġġi. Dan fil-waqt li se jitkompla l-investiment fin-netwerk tat-toroq f'pajjiżna. L-erba' mill-White Rocks, il-Prim Ministru ippreżenta il-proposta tal-Partit Laburista brabta mal-ambjent. Bil-Partit Laburista qed iwiegħed li l-artijiet pubbliċi kollha li jinsabu f'żoni tal-iżvilupp ma jistgħux jingħataw għal skop spekulattiv. Dan fil-waqt li Dr. Bela ħabbar li taħt Gvern ġdid Laburista se jsir proġett ta' afforestazzjoni f'post fejn bħalissa hemm żewġ barrieri li se jsiru parks ġodda. Il-ħamis, il-Prim Ministru Roberta Bela ħabbar il-proposta tal-Partit Laburista brabta mal-qasam tal-volontarjat. Il-ġimgħa, il-mexxej Laburista ippreżenta it-tim b'saħħtu ta' 72 kandidat f'isem il-Partit Laburista. Din il-ġimgħa wkoll il-Gvern tal-Prim Ministru Roberta Bela iffirma ftehim mal-Konsorzju Midi biex Manuel Island u Port Litinje jingħataw lura lin-nies. Dan apparti l-Gvern Laburista ippreżenta master plan estensiv għall-isptarijiet fejn fawdex se jkun hemm star ġdid u se jiġu immodernizzati ta' San Luqa u Kering Grek. Tħabbret ukoll inizjattiva AI għal kulħadd waqt li l-ekonomija Maltija ingħatat ċertifikat pożittiv minn Scope Ratings. F'din il-ġimgħa komplew l-attivitajiet tal-Partit Laburista man-nies dan b'attivitajiet f'Ħalaxa, f'Talpjetà, f'San Ġwan, fil-Furjana, f'Ħażebbuġ u maż-żgħażagħ f'Taslima. Hawnhekk il-Prim Ministru Roberta Bela kompla jispjega l-viżjoni tal-Partit Laburista għall-futur ta' pajjiżna. Int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna.